It-tlieta bdiet il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Benjamin Ketkuti. Iż-żagħżugħ ta' 23 sena mixli bil-qtil involontarju ta' Mildred Azzoppardi f'inċident ta' traffiku. Mildred Azzoppardi li hija om ta' 4 tfal sfat maqtula wara li jinqabdet bejn żewġ karozzi f'każ li xxokkja lil bosta. Ketkuti spiċċa daħal f'karozza oħra li kienet ipparkjata u qed jiġi akkużat biqtil involontarju li saq bit-traskuraġni u taħt l-influwenza tax-xorb. Huwa qed jiġħad l-akkużi kollha kontrih. Fl-ewwel seduta tal-kumpilazzjoni is-Supretendent Nikola Zvella spjega x'ġara dakinhar tal-inċident u kif il-pulizija kienu ħadulu test tal-breathalyzer li kien irriżulta pożittiv. Vella qal li l-pulizija rat li kien hemm diversi CCTV cameras fil-viċinanza li minnhom il-pulizija rat kif kien qiegħed isuq l-akkużat. Il-pulizija kejlet b'kemm saqet il-karozza u jidher li ħdejn il-pixkerija il-veloċità kienet ta' 98 km /siegħa. Vella wera l-filmati tal-inċident u l-ħabta u l-mument li fih Mildred Azzoppardi kienet qed qiegħed xi affarijiet fil-bagol tal-karozza. F'dan il-ħin l-akkużat baxxa rasu fl-awla u ma ħares lejn il-filmati. L-espert forensiku Mario Scerri xedt li mill-awtopsja ħareġ kif Mildred Azzoppardi kellha emoraġija interna u ħafna ksur fl-għadam. Hija mietet kawża tal-impatt vjolenti. Qal ukoll li issa ir-raġel tal-vittma Freddy Azzoppardi m'għadux fit-taqsima tal-kura intensiva iżda għadu qed ibati minn ġrieħi gravi. Xedt ukoll Reeves Cheney li kien fil-post fil-ħin tal-inċident. Huwa qal li Benjamin Ketkuti qallu li tilef il-kontroll fil-kisra u baqa' dieħel fil-karozza. Simon Bartolo wkoll tax-xhieda tiegħu li dakinhar tal-inċident kien fil-kamra tiegħu ħdejn il-baħar qrib il-pixkerija. Bartolo spjega kif sema karozza ġejja xkanata u kif waslet fid-dawra ra li l-karozza ħaditu minn wara u baqa' dieħel fil-karozzi li kien hemm ipparkjati. Il-każ issa se jkompli jinstema fit-30 ta' Settembru.